Min roller coaster ta' emozzjonijiet għall-miraklu tal-ħajja f'idejna, hekk iddeskrivit l-esperjenza tagħha tul is-snin Amy Mallija, ommi ċkejken Michael li twielet bil-proċedura tal-IVF. Practically aħna Michael huwa l-fort IVF tiegħi. Ix-xewqa naħseb ta' kull koppja li kollha l-familja tagħha. L-ewwel 3 chances kienu ta' roller coaster kbira ta' emozzjonijiet, sakemm kull waħda hija gamble, allura qatt ma taf x'ħajjiġri tipo iva le sal-aħħar minuta kważi ngħidlek sal-aħħar mumenti li tara t-tarbija f'idejk tibqa' dejjem f'moħħok tgħid imma da xi darba ħajjitwieled. Lil-Amy iltqajna magħha waqt l-ewwel attività tas-sena mill-Ministeru għas-Saħħa illi kienet iddedikata għat-Trabi illi twildu permezz tal-IVF. Min Jannar tal-2015 l-hawn twildu 104 itfal fil-waqt li hemm 30 mara oħra illi qed jistennew tarbija. Proċess li finalment iħalli lil dawk li jsiru ġenituri bla kliem. Hekk il-fatt li bda kollu jinstajt niġi mammija, esperjenza undescribable. Kien hemm darba dit-tabiba insomma li qalt li da Trabi li huma b'IVF speċjalment kollu huma speċjali, kull tarbija speċjali, però daw ikunu extra special għax ikunu aħna bħalissa ngħidulu il-bambin dam jippreparaħħulna 5 snin għalina. U allura kien xar speċjali biex dawna 5 snin nistennew. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern għalli dan huwa wieħed mill-akbar mumenti ta' sodisfazzjon għal min jaħdem fil-politika li jara l-bidla fil-ħajja tan-nies frott id-deċiżjonijiet li jittieħdu. Huwa qal li fix-xhur li ġejjin se jkunu qed jitħabbru emendi fil-liġi eżistenti li dwarhom konxi li se jaqilgħu il-kritika, iżda dan ma jżommx lill-Gvern lura milli jkompli jagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. Aħna rridu issa fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin inkomplu nespandu dan is-servizz. Jiġifieri x-xjenza dejjem tavvanza, dejjem jitlu sistemi ġodda u metodi ġodda u rridu allura nużaw dawn l-avvanzi biex nagħtu aktar nisa, aktar koppji l-opportunità li jformaw familja. Meta jkollok daw trabi f'idek tinduna li għalkemm il-politika tista' tkun diffiċli imma deċiżjonijiet li tieħu jkunu verament deċiżjonijiet li jistgħu ħallu frott u dak huwa l-ikbar sodisfazzjoni li qed jista' jieħu. Bil-liġi preżenti jekk 3 bajdiet ikunu fertilizzati b'suċċess, l-om bil-fors trid iġġorri 3 embrijuni b'riskju ikbar għal ħajjita u għal ħajjet it-trabi. Bħalissa l-proċess tal-IVF isir b'suċċess f'20% tal-każi.